l-Israni kollu għaliex Alla qed jibatlu preżbiteru ieħor biex jaqdih bix-xandir tal-kelma u biċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Il-qofol taċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-Ordni Sagri huwa t-tqejjid tal-idejn mill-isqof flimkien mat-talba konsagratorja li hija talba lil Alla sabiex isawwab id-don tal-Ispirtu Santu meħtieġ għal qadi tal-Ministeru tal-Preżbiteru. Ma' dan ir-rit jintużaw simboli oħra biex ifissru aħjar l-identità u l-missjoni tal-Preżbiteru u dawn huma l-vestizzjoni bl-abiti saċerdotali li huma l-istola u l-pjaneta, id-dilka tal-idejn biż-żejt imqaddes tal-griżma, loti tal-ħobs u l-inbit u l-bewsa tal-paċi mill-isqof lis-saċerdot il-ġdid. Sabiex ikun jista' jinżamm ambjent ta' ġabra, ta' parteċipazzjoni u ta' talb, nissuġġerulkom sabiex titfgħu il-mobiles tagħkom, issegwu u tipparteċipaw permezz tal-fuljetti li tqassmulkom. Ejjew ninġabru biex ngħixu din iċ-ċelebrazzjoni bil-ferħ u bi spirtu veru ta' talb. Inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni. Inkantaw flimkien. Insellmulkom mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, fejn kif smajtu fl-introduzzjoni mill-animatur sejrin inwasslulkom xandira diretta tal-Ordinazzjoni Presbiterali ta' Dun Franklin Mikallef mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir f'Takerċem. L-isqof ta' Għawdex Anton Tewma bis-sem ta' diversi konċelebranti fosthom l-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech se jirrimexxi ċ-ċelebrazzjoni tal-lejla li hija animata mill-kor dioċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Fuq l-iskreens tagħkom tistgħu taraw diġà il-purċissjoni tal-introjtu, purċissjoni tal-bidu, bis-sem tal-Piccolo Klero, is-seminaristi, kif ukoll is-saċerdoti kappillani fid-Djoċesi ta' Għawdex. Il-lejla, id-Djoċesi ta' Għawdex se jkollha saċerdot ġdid fil-persuna ta' dan id-djaknu, wieħed miż-żewġ djakni li għandha bħalissa id-Djoċesi ta' Għawdex.
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U tieżis inġbarna l-lejla miegħu il-Kardinal Mario Grech, saċerdoti, lajċi, reliġjużi, il-kol kemm aħna biex nilqgħu id-don ta' Alla. Mhux se nagħmlu xi ħaġa aħna l-lejla, imma aħna qegħdin hawn biex nilqgħu dak li Alla jixtieq jagħtina. Id-don tal-ordinazzjoni, id-don tas-saċerdozju lil Franklin. Ejju nitolbuh dan id-don mhux biss għal Franklin imma l ħafna oħrajn fid-djoċesi tagħna. Ejju nitolbu biex f'kull wieħed u f'kull waħda minna Alla l-lejla jġeddet id-don tal-Ispirtu tiegħu. Noħorġu minn hawn aktar mimlijin bl-imħabba ta' Alla u bl-imħabba lejn xulxin. U biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-festa, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u ejjew narfu li Alla lilna jilqana, jaċċettana, iħobbna il-koll kif aħna. Fiskiet nitolbu maħfra taħtijietna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli, għad-dissin kollha u li l-komħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, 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 eleison. Kyrie, Kyrie, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla Inti għamilt lil-ibnek il-waħdini il-qassis il-kbiru ta' dejjem. Għati l-għajnuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri Tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li huma aċċettaw. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel parti tal-liturġija tal-lejla hija l-liturġija tal-kelma. Nisimgħu il-kliem qawwi tal-profeta Ġeremija, is-sejħa illi Alla jagħmel il-profeta sabiex tassew iwettaq missjoni illi hija ikbar minnu imma bil-qawwa ta' Alla kapaċi ssir. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-mulej kellimni u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt: Sidi, mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni: tgħid x'għadni żgħir, inti tmur kull fejn ibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jien miegħek biex neħilsek. Oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u mesli fommi u qalli l-mulej: ara, għedlek kliemi fuq fommok. Il-kelma tal-mulej. Il-kant tas-salm sejjer isir propju wara li qed isir propju wara il-liturġija l-ewwel qari li smajna qed isir minn waħda minn Holt Franklin. Flimkien. Ħabru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, x'għandru fost il-ġnus is-seb tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus il-mulej saltan u jżawżi għad-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, bija n-nifsi ma niftaħax ħlief dak li hu dgħajjef fija. Għax kieku irrid niftaħar ma nkunx qed nitbella, għax inkun qed ngħid is-sewwa. Imma nżomm ruħi lura għax biex ma nkunx hemm min jaħseb li jiena xi ħaġa aktar minn dak li imlini fija, jew minn dak li jismani ngħid u li ma mmux nintefa' bija nnifsi minħabba l-kobor tar-rivelazzjonijiet
Qiegħdet li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefax. Fuq hekk tlabt 3 darbiet il-mulej biex titbiegħed minni. Iżda hu weġibni biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għaliex il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Għalhekk nifraħ minn qalbi bl-aktar bid-diżobbedjenzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu jammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxa bil-diżobbedjenzi tiegħi, bit-tajjim, bl-akis, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejja minħabba Kristu. Għaliex meta inkun dgħajjef, inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jgħid sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandament ta' missieri u qiegħed f'imħabbti. Għadtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għax kull ma smajt mingħand il-missier jiena għarraftulkom. Mhux intom ma żiltu lili, imma jiena żilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa biex nirċievu l-barka tal-kelma ta' Alla. Propju bħalissa l-isqof bil-ktib tal-Vanġelu ibirek lill-miġema preżenti hawnhekk fil-Katedral ta' Għawdex wara li id-Djaknu Matthew Borch, id-Djaknu ieħor fid-Djoċesi tagħna,
xandar Noqogħdu il-Vanġelu bil-qiegħda. illi smajna F'dan propju il-mument ser minn jiġi San Ġwan. msejjaħ il-kandidat għal dan il-ministeru. Jersaq dak li se jkun ordnat presbiteru. Franklin Mikallef mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u ta' San Gergor il-Kbir f'ta' Kerċem. Hawn jien. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li inti tordna lil dan ħuna għal ħidma tal-presbiterat. Taf jekk jistħoqlux Jiena nixed li sar stħarriġ fuq u fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqu. U minn dan kollu instab li huwa jistħoqlu l-ordinazzjoni. blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna naslu lil dan ħuna għall-ordni tal-presbiterat. U bit-tweġiba permezz tal-kant għal dak id-dialogu qasir illi segwa is-sejħa tal-kandidat l-hawnjien tiegħu imbagħad id-dialogu bejn ir-rettur ġdid tas-seminarju ta' Għawdex, Don Joseph Bajada, u l-isqof, issa l-omelija ta' Monsignor Isqof Anton Tewma. U tjeżis edinaw il-lejla biex nilqgħu rigal kbir, rigal tas-saċerdozju. U kif tafu intom dan ir-rigal huwa rari jekk mhux uniku. Il-mulej jażel uħud biex jagħtihom din is-sejħa, imbagħad jiddependi minnhom jekk jaslu wiex, jekk jgħidulu xiva jew le. Ir-rigal huwa rari huwa uniku mhux tant għax Alla ma jagħtihx. Mhux tant għax Alla ma jgħaddihx lill-bnedmin. Fil-fatt, diversi qaddisejn fl-istorja jgħidulna li il-mulej jisejjaħ almenu lil xi ħadd minn kull familja. Imma rari u uniku il-mod ta' kif aħna nilqgħuh dan id-don. Huwa rari u uniku il-mod ta' kif aħna naċċettawh jew ma naċċettawhx dan id-don. Għaliex is-saċerdozju huwa rigal, huwa speċjali. Kull vokazzjoni hija speċjali. Kull sejħa hija speċjali. Hija speċjali llum is-sejħa għall-familja. Is-sejħa żwieġ għas-sagrament ta' żwieġ. Hija speċjali s-sejħa tal-għotja ta' dak li jkun fis-soċjetà, fil-ħajja. Kull sejħa hija speċjali. Imma s-saċerdozju għandu xi ħaġa illi m'għandhomx is-sejħat l-oħra. Is-saċerdozju fi kliem sempliċi u fi ftit kliem huwa dak iż-żagħżugħ illi jiftaħ idejh beraħ, li jiftaħ moħħu beraħ, li jiftaħ qalbu beraħ, altru li mhux moħħu magħluq. Is-saċerdot, iż-żagħżugħ li jażel is-saċerdozju. Altru li mhux qalbu xħieħa, iż-żagħżugħ illi jilqa' s-sejħa s-saċerdozju. Jiftaħ moħħu beraħ u qalbu beraħ u lill-mulej jgħidlu ħajkun minni dak li trid jent. Ma nafx se jiġri minni. Mhux se nippjana jien ħajti. Imma mhux se nippjana mhux għax m'għandix kapaċitajiet. Mhux għax m'għandix il-potenzjal akademiku. Mhux għax m'għandix il-potenzjal tal-maturità umana bħal m'għandu ħaddieħor. Imma propju għax il-potenzjal wasal fejn wasal, għax il-potenzjal li tani libertà kbira, anki jekk bidbatija, anki jekk b'sakrifiċċju, anki jekk b'impenn, anki jekk b'djufijiet, boqat, b'diffikultajiet, imma wasalt f'mument f'ħajti biex ngħidlu mulej hawn jien. Għamel bija li trid jien, u din mhix faċli. M'hemmx libertà akbar minn din. Ġesu fil-Vanġelu ta' Luqa għalilna li m'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Imma m'hemmx libertà, il-bniedem mhux liberu iktar minn hekk milli jdur fuq Alla u jgħidlu ħajsir minni kif trid int.
ħajsir minni li trid int. Mhux se nippjana jien ħajti. Għandi xewqat, għandi ħsibijiet, għandi proġetti kieku ma mhux jien se nippjana ħajti, imma se nħallija fidejk. U dan kollu marbut ma' lotja, ma' l-imħabba. Inħallija fidejk mhux għalija, inħallija fidejk mhux biex nigwadanja jien, imma nħallija fidejk biex inkun nista' nħobb bħalek. Ma nsejħilkomx għaddejja, nsejħilkom ħbieb. Kemm qawwija din is-sentenza ta' Ġesu fil-Vanġeel. Xi ġifieri ma nsejħilkomx għaddejja, imma nsejħilkom ħbieb. Ir-risposta għal din l-għażla, ir-risposta għal din is-sejħa, ir-risposta tiegħek Franklin, u r-risposta tagħna għalmenu żgur li fil-bidu hekk kienet, u jalla kull darba li niċċelebraw okkażjoni bħal din inġedduha ix-xewqa tagħna, ix-xewqa awtentika tagħna li jinħallu verament fidejn il-mulej. Ir-risposta tagħna ma tiġix minn sens ta' dmir, maħniex impjegati aħna, maħniex duloj għaddejja jew il-kelma aħjar ħaddiema ta' xi ħadd le. Aħna ħbieb. Hija l-imħabba li ssuqna jgħidilna San Pawl. Hija l-imħabba ta' Alla li rċevejna li hija fl-oriġini tar-risposta tagħna. Tħobbni jent iktar minn dawn, hekk qallu Ġesu lil Pietru, iwa mulej, inti taf jiena nħobbok b'imħabba dgħajfa, imma nipprova nħobbok. U Ġesu risposta tiegħu mela kun raj ir-rannaġġ tiegħi. Tira għax tħobbni. Tira mhux għax għandek xi sens ta' dmir jew ta' obbligu, imma x'tħobbni. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku aħna llum dejn nerġgħu nġedduha l-ewwel wieħed jien. L-ewwel wieħed jien. Nira mhux b'sens ta' dmir, nira mhux biex naqla l-flus, nira mhux biex ikolli l-poter, nira sempliċement għax naf li Ġesu ħobbni u nipprova nħobbu lura. Għax li jisejjaħli biex inkun ħabib tiegħu, mhux bħala qaddej, mhux bħala ħaddiem. Kemm tkun ħaġa sabiħa, kieku l-koll kemm aħna flimkien ma' Franklin inġeddu din ir-risposta awtentika, umanament matura, libera, din il-libertà, libera tagħna. Minkejja ċ-ċirkustanzi kollha li nsibu ruħna fihom fil-ħajja saċerdotali tagħna u minkejja d-djufijiet tagħna. Inti bħala motto tiegħek għażilt biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Kemm xi ħaġa sabiħa. Kemm tagħmilek kuraġġ, kemm tagħmlilna kuraġġ kollha kemm aħna ma mhux lilna biss anke lilkom. Żgur li hawn minnkom qed jikkumbatti mal-familja. Qed jikkumbatti fir-relazzjoni tiegħu mal-mare u mar-raġel. Żgur li hawn minnkom li għandhom diffikultajiet bit-tfal, diffikultajiet bil-ġenituri, żgur. Għax il-kol kemm aħna qegħdin f'baħar wieħed, il-kol kemm aħna nikkumbattu fil-ħajja umana u nisranija tagħna. Kemm qawwija din is-sentenza ta' San Pawl. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Imma biex aħna nkunu nistgħu ngawdu minn din il-grazzja, u din il-grazzja mi xar il-ħbiberija li Ġesu jsemmi fil-Vanġelu, insejħilkom ħbieb, intom ħbieb tiegħi, jien nagħti ħajti għalikom, din il-grazzja, nagħti ħajti għalik anke jekk inti dajjef, biex ingawduh dan kollu, hemm kundizzjoni. Hemm kundizzjoni li ħafna drabi l-lum fid-dinja li qed ngħixu fiha nevitawha, naħarbu minnha. U minħabba fekk ma ngawdux dawn id-doni kollha li Alla jrid jagħtina. Li din il-kundizzjoni? Li aħna rridu nkunu uomli. Li aħna rridu nħossuna bħal profeta Ġeremija, bħal San Pawl. Għandi xewka San Pawl jgħid, għandi xewka. Li żommni lura Ġeremija, jien ma nafx nitkellem. Jien nibża, jien m'iniex kapaċi. Jekk aħna ma nkunux veri, għax din hija l-verità, l-umiltà hija l-verità. Jekk aħna maħniex veri mar-realtà tagħna, jekk aħna nippruvaw insibu kull mod u kull mezz biex naħarbu minn dak li aħna tassew, u allura jidrilna li aħna xi ħaġa. Nilbsu 1000 tip ta' maskla biex naħbu d-djufijiet tagħna, biex naħbu d-difetti tagħna.
biex ma naċċettawx ir-realtà miżera tagħna, allura nkun qed nitilfu il-grazzi kollha, d-doni kollha li Alla jista' jagħtina. Għax nista' nisma' b'moħħi u b'qalbi dik il-kelma li Ġesu qal lil Pawlu biżżejjed għalejk il-grazzja tiegħi, nista' nismagħha jekk kien inħossni fil-bżonn. Imma jekk jien kull darba li niġi wiċċ imwiċċ mar-realtà dgħajfa tiegħi, nipprova nagħmel kull mezz biex naħrab minnha, biex ninħeba minnha, biex nevità, biex ma naċċettajiex, allura jiġrili li ma nistax ngħix id-doni li Alla jixtieq jagħtini. Jiġrili li ma nistax ingawdi l-imħabba li Alla għandu lejja għax jien ħabib tiegħu jien kif jien. U nispiċċa biex inħossli lil nifsi bħala għaddej. Bħala għaddej. Il-qari tal-lum iwissina kollha kemm aħna b'mod speċjali lilna s-saċerdoti biex nibqgħu ħbieb ta' Ġesu. Nibqgħu insibu l-mezzi kollha biex inkunu ħbieb ta' Ġesu. Franklin, din l-oriġini tal-vokazzjoni tiegħek, il-ħbiberija ma' Ġesu. U jekk titbied dejn, jekk taħrab dejn minn ħajtek, taħrab il-vokazzjoni. Nitbedu minn dak li aħna msejħin tas-sew għalih. U nispiċċew biex inkunu sidien għaddejja, nagħmlu dak li għandna nagħmlu, forsi fi sports, jew għar, nispiċċaw inħadmu l-poter tagħna fuq l-oħrajn. Xi ħaġa li żgur li ma femix Ġesu għas-saċerdozju. Is-saċerdot mhux bniedem ta' poter. Is-saċerdot mhux bniedem li jordna, jobbliga, jikmanda. Is-saċerdot mhux bniedem li jinqeda bl-oħrajn. Kemm naqgħu fija dejn aħna s-saċerdoti, kemm naqgħu fija. Xi drabi tant saret kważi parti mill-kultura tagħna, parti mill-ħajja tagħna, dak li ngħidu l-klerikaliżmu. Għax tkellemt jien, allura rid jiskot kulħadd. Għax qed xi ħaġa jien, allura kulħadd irid jobdi. Kemm imbagħtu bija dejn aħna. Lanqas biss noħolqu mistoqsijiet madwarha. Ngħixuha u daqshekk, bħalli kieku din kienet l-attitudni l-iktar ordinarja tagħna s-saċerdoti. Imma Ġesu jsejħilna ħbieb u għaddejja, mhux ħbieb u sidien. Ħbieb u għaddejja. U naqdu bil-ħbiberija, naqdu bl-imħabba, naqdu għax aħna mqanqlejn minn din l-enerġija li tiġi mill-Ispirtu Talla li rċevejna fl-ordinazzjoni u li tiġġedded fina sekwiet. Ejjew nitolbu lil mulej il-kol kemm aħna, biex dak li qed niċċelebraw illum l-inżur tal-Ispirtu Qaddejs fl-ordinazzjoni ta' Franklin, l-Ispirtu li huwa l-imħabba ta' Alla li se jimlih bl-imħabba tiegħu. Ejjew nitolbu lil dan l-Ispirtu biex jimla lilna l-koll. Ejjew inħalluh jimla l-familji tagħna, jimla relazzjonijiet ta' bejnietna, ir-relazzjonijiet ta' bejn il-mara u r-raġel, ir-relazzjonijiet ta' bejn il-ġenituri u l-ulied. Il-ġenituri wkoll għandhom bżonn fir-relazzjonijiet tagħhom ma' wliedhom li jiskopru dal-aspett tal-imħabba, mhux iktar l-aspett ta' toqol, ta' dmejr, ta' pejs. Hemm qiegħed iva, però kollox imqanqal mill-imħabba. Ejjew nitolbuh lil mulej għalina s-saċerdoti biex jerġa' jiġġedded fina id-don ir-rigal tal-ordinazzjoni, id-don ir-rigal tal-għotja sħiħa. U ejjew il-koll flimkien, inġeddu x-xewqa li jkollna saċerdoti, li jkollna żgħażagħ fid-djoċesi tagħna, fil-familji tagħna, li jkollna żgħażagħ tant maturi u tant liberi li kapaċi li l-mulej jgħidulu hawn jien il-qaddej tiegħek, għamel bija dak li trid, m'hemmx libertà ikbar minn dejn milli wieħed li l-mulej jgħidlu hawn jien użani kif tixtieq. Smajna hemmhekk l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din l-okkażjoni tal-lejla tal-ordinazzjoni presbiterali ta' Franklin Micallef. Għal dawk li inaqdu magħna issa fuq it-televiżjoni jew permezz ta' xi mezz ieħor nixtiequ niskużaw ruħna li minħabba diffikultajiet tekniċi
din ix-xandira ma twaslitx mill-bidu fuq il-mezzi kollha. Però tkunu tistgħu issegwuha wara fuq il-Facebook u l-YouTube tad-Djoċesi ta' Għawdex. L-omelija tal-isqof intrabtet mal-kliem mat-tema li għażel ukoll Qabel jirċievi l-ordinazzjoni presbiterali, id-Diaknu Franklin se jistqar ir-rieda tiegħu li jersaq għal dan is-sagrament u li jgħix ħajtu kollha maqut ma' Kristu saċerdot. Wara li nitolbu lil Alla għalih bl-interċessjoni tal-qaddisin, l-isqof jordnaħ presbiteru billi qiegħed idejh fuqu u jitlob it-talba tal-ordinazzjoni. Nibqgħu bil-qiegħda. U issa se nidħlu għal rit tal-ordinazzjoni. Ir-rit illi fih l-isqof jagħmel qabel xejn mistoqsijiet lill-kandidat tal-ordinazzjoni dwar l-ubbidjenza tiegħu, il-lealtà tiegħu lejh bħala r-rai tad-Djoċesi, imma wkoll dwar il-ħajja illi huwa jrid jgħix issa bħala ministru ordnat bħala saċerdot tal-Knisja. Wara imbagħad nassistu wkoll għal mument sabiħ tat-talba tal-Knisja kollha permezz tal-litanija tal-qaddisejn. Aziz ibni Franklin, qabel tersaq biex tirċievi l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ li tistqar quddiem il-poplu ir-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Trid int taqdi bla qiegħda l-uffiċċju tas-saċerdozzju fil-grad tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tira l-merħla tal-mulej bħala kooperatur tajjeb tal-ordni tal-isfijiet. Iva irrid. Trid int taqdi bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Vanġelu u fit-tibsejl tal-fidi Kattolika. Iva irrid. Trid int tiċċelebra bit-tieba u l-fedeltà il-misteru ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Iva irrid. Trid int flimkien miegħi titlob il-ħnina ta' Alla għall-poplu f'dak lilek intu tħares bla qiegħda il-kmandament li titlob dejjem. Iva irrid. Trid int tingħaqad dejjem aktar ma' Kristu, il-qassejs il-kbir li talilu nnifsu lill-missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagra ruħek lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Iva irrid bil-għajnuna ta' Alla. Twiet rispett u obbedjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Kif rajna l-aħħar waħda minn fost il-mistoqsijiet li l-isqof jagħmel lill-ordinant hija dik dwar il-lealtà, ir-rispett, l-obbedjenza lih u lejn is-suċċessuri tiegħu. Wara dawk il-mistoqsijiet u t-tweġibiet li jagħmel Franklin, sejrin issa nitolbu mal-Knisja kollha it-talba sabiħa tal-litanija tal-qaddisin. Ħuti Jeżies, nitolbu lil Alla l-missier li jista' kollox biex fuq dan il-qaddej tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Ninżlu għal-kubtejna. Il-ġest tas-sew evokattiv li fih anki l-ordinant jinżel mhux biss għall-kubteħ imma letteralment għal-tulu fl-art waqt nitolbu lill-ġemgħa tal-qaddisin għal dan huna id-Diaknu Franklin. Qaddisa Marja Omm Alla,
San Michiel, Angeli Addisa ta' Alla, San Juan Battista, San Giuseppe, Sant'Anna u San Joaquin, intom il-patriarki u il-profeti, San Pietru, San Paul, Sant'Andria, San Juan, intom l-apostli u l-evangelisti, Santa Maria Maddalena, intom id-disċipli tal-mulej, San Stifnu, Sant'Ignazio t'Antiochia, San Laurenz, San George, San Massimiliano Kolbe, Santa Perpetua o Santa Felicita, Sant'Agnese, Santa Lucia, Sant'Ursula, Martri Addisa ta' Cristu, San Girgor, Sant'Uistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Efrem, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Carlo Borromeo, San Giovanni Paolottini, Sant'Antonio Abbati, San Benedetto, San Francesco d'Assisi, San Domenico, San Tommaso d'Aquino, Sant'Ignazio ta' Loyola, San Francesco Saverio, San Giovanni Maria Vianney, San George Preca, Santa Caterina ta' Siena, Santa Teresa ta' Gesù, Santa Teresa ta' Calcutta, Santa Gianna Beretta Molla, Beatu Pio Disa, Beatu Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, Beatu Carlo Acutis, intom addisin kollha ta' Alla.
وريهني نامانا من كل دني من كل ذنوب من الموت ديم l'incarnazioni tijek bil-mewt wil-qawmin tijek bil-miġja tal-Ispirtu Santu lil-namidim bin mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek birek dan il-mażul tijek birek u qaddes dan il-mażul tijek birek qaddes u konsagra dan il-mażul tijek ibat ħaddima ġodda l-ħsad tijek għati paċi u ftejm tassew lil-popli kollha u riħnina ma' kull min hu mġarrab Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tijek Ġesu iben tal-Alla l-ħaj Kristu ismana Kristu il-qattal b'tana Ismana nitolbuk mulejja Alla tagħna u sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dan il-qaddej tiegħek li aħna qegħdin ninresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikun ikkonsagrat. Ibqa' tiħdejjem u bil-kotra dak li qed tagħtih issa bi Kristu Sidna. Amen. Wara illi mal-Knisja kollha tlabna il-litanija tal-qaddisin permezz tal-kant mejjunin mill-kor djoċesan, issa niġu għal moment l-aktar sinifikanti, moment li jsir fiskiet. L-isqof qiegħed ideħ fuq il-kandidat tal-ordinazzjoni, fuq id-diaknu Franklin. Itqejjed tal-idejn sa miż-żminijiet tal-iskrittura mqazza fit-Testament il-Qadim kien sinifikanti ħafna għaliex kien ifisser illi l-Ispirtu ta' Alla jinżel fuq dik il-persuna sabiex iberika, iqaddisa, jikkonsagra għalih. Wara li dan il-ġest hekk qawwi sar mill-isqof, issa jkompli jsir ukoll mill-presbiteri hawnhekk preżenti. Qabel xejn il-kardinal l-eminenza tiegħu Mario Grech kien fi żmien meta hu kien isqof ta' Għawdex illi dan iż-żagħżugħ Franklin daħal biex beda s-snin tal-formazzjoni tiegħu fis-seminarju ta' Għawdex. Wara l-Vigarju Ġenerali, Monsinjur Tarċisu Camilleri, l-Arċipriet tal-Katedral, Monsinjur
Joseph Sultana. U hekk ikomplu is-saċerdoti l-oħra jersqu wieħed u jqedu idejhom fuq dan id-diaknu. Waqt illi mal-kor inkantaw l-invokazzjoni lill-Ispirtu Santu, il-veni kreator li tradizzjonalment f'din l-okkażjoni ta' ordinazzjoni ta' presbiteri ġodda titkanta sabiex mal-Knisja kollha nitolbu l-Ispirtu Santu isawwa bid-doni tiegħu fuq is-saċerdot il-ġdid. Ma ninsewx illi ninsabu wkoll fl-aħħar jumejn prattikament ta' l-ottava ta' Pentekoste, il-festa ta' Eid il-50 meta l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli twildet il-Knisja. Infakru li dinija xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex fejn qed inwaslulkom l-ordinazzjoni presbiterali ta' Diaknu Franklin Mikallef, issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra saċerdot. Nixtiequ mill-ġdid niskużaw ruħna magħkom it-telespettaturi li qed jisseguna permezz tat-televiżjoni illi din ix-xandira bdiet ftit aktar tard minħabba problemi tekniċi illi kellna. Nirringrazzjaw lit-tekniċi tagħna li għamlu minn kollox sabiex inkunu nistgħu nkomplu din ix-xandira ħalli fid-djar tagħkom tistgħu tkomplu ssegwu dawn il-mumenti tant sbieħ u eżiż għall-Knisja f'Għawdex fejn wieħed miż-żgħażagħ tagħha wara dawn l-aħħar 8 snin ta' formazzjoni fis-seminarju, snin li fihom kellu jgħixu koll esperjenza tal-Covid waqt is-sena intermedjarja tiegħu li huwa qatta fl-Università ta' Malta u anke fiċ-chaplaincy tal-Università huwa issa resaq sabiex jiġi ordnat saċerdot f'din il-Knisja Katedrali ta' Għawdex fejn l-isqof għandu is-sede tiegħu. U se nkomplu issa bil-rit tal-ordinazzjoni fejn sejrin nassistu għat-libbis tal-libsa imma qabel it-talba konsagratorja. Mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox.
minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Int qassam il-grazzi kollha bik kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-Ministeri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-Patt il-qadim briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kotru għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu l-poplu għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grat inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerriet l-Ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bl-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerriet fuq ulit Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisejn skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu xbija u del tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier Qaddis intbagħat fid-dinja lil ibnek Ġesu l-Apostlu u l-Qassis il-kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqadsejn fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfejn kif aħna għatina n-nies li neħtieġu biex jenuna aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dan il-qaddej tiegħek. Ġeddet fih l-Ispirtu tal-Qdusija. Għamelu Alla li jilqa' minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad jgħozzu u jżommu għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajtu idaħħal ir-rażan fl-imġiba. Jalla jkun ħaddim tajjeb li jaħdem jitfejt mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Evanġelju biex xandir tiegħu jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal satru fl-art kollha. Ħajkun flimkien magħna amministratur fidejl tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' twelid ġdejd fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-Ruħ mill-altar tiegħek u l-midinbin jiksbu mill-ġdejd il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġġ fil-mart tagħhom. Ħaj jissieħeb magħna biex jitolbok tħenn għall poplu f'dat lilu u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Wara it-tqejjed tal-idejn u dik it-talba tal-ordinazzjoni talba twila imma sabiħa immens illi tfisser fiha wkoll l-istorja ta' dan is-sagrament importanti bit-tliet gradi tiegħu, is-sagrament tal-Ordni Sagri, illi issa Dun Franklin qiegħed propju jissieħeb fit-tieni grad tiegħu. U issa il-kappellan tal-parroċċa li minna ġej Franklin, Dun Brian Mejlak, il-parroċċa hija dik ta' Kerċem, id-dedikata lil Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir, qiegħed ilibes u il-pjaneta li hija l-libsa li s-saċerdot jilbes u bija jiċċelebra il-qudiesa primarjament lil dan is-saċerdot ġdid mill-parroċċa tiegħu. Anke l-istola issa tintlibes imdawra madwar l-għonuq u mhux iktar fil-forma diagonali.
il-mument ta' issa huwa id-dilka biż-żejt. Il-mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku l-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Iż-żejt qaddis tal-Griżma, dak iż-żejt li l-isqof innifsu ikkonsagra f'dan il-post fil-katedral ta' Għawdex nhar ħames ix-xirka filgħodu u li bih qed jiġu midluka diversi adolescenti fid-djoċesi ta' Għawdex fil-Griżma tal-isqof fid-diversi parroċċi. Dan l-istess żejt l-isqof bħalissa qiegħed jikkonsagra dawk l-idejn ta' dan is-saċerdot ġdid Dun Franklin Mikallef l-idejn biż-żejt tal-Griżma. Iż-żejt ikkonsagrat. U huwa jersaq issa lejn il-ġenituri tiegħu li jinsabu fuq quddiem li huma l-ewwel tnejn li ibusu l-idejn tas-saċerdot binhom u jixxuttawlu b'maktura apposta dak iż-żejt sabiex ukoll iżommuh bħala tifkira għażisa u qaddisa ta' din l-okkażjoni memorabbli fil-ħajja tal-familja tagħhom. Huma kienu li resquh għall-Magħmudija meta kien għadu tarbija ċkejkna, akkumpanjawh fil-formazzjoni tiegħu, kienu l-ewwel katekisti tiegħu u issa bil-ferħ qed jarawh jersaq lejn l-altar din id-darba biex minn fuqu jiċċelebra l-Ewkaristija l-ewwel darba bħala saċerdot. Din hija wkoll l-ewwel qudiesa li huwa jiċċelebra mill-offertorju l-quddiem bħala saċerdot konċelebrant. U s-saloti tal-kalċi u l-pażis. Franklin, ilqa l-offerta tal-poplu l-qaddejs li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. It-tannieqa tal-paċi. It-tannieqa bejn missier u l-ibn. Momenti emozjonanti tassew dawn li qed naraw bħalissa u li qed ngħixu flimkien f'din l-ordinazzjoni presbiterali fil-Katedral ta' Għawdex fejn wara li l-isqof propju dilek biż-żejt ikkonsagrat tal-Ispirtu Santu l-idejn ta' saċerdot il-ġdid u poġġa fihom għall-ewwel darba il-kalċi u l-patena li minn hawn ftit tal-mumenti oħra fuqhom is-saċerdot iġib il-ġisem u d-dem ta' Kristu u għataħ it-tannieqa tal-paċi, il-paċi ta' Kristu nnifsu, saċerdot il-kbir illi l-isqof jirrappreżenta fid-djoċesi. U irrakkomandalu propju biex din il-paċi jmur ukoll jagħtiha lill-ġenituri tiegħu. U issa kif rajna waqt it-tqejt tal-idejn naraw issa wkoll saċerdoti kollha konċelebranti wieħed jersqu biex huma wkoll jagħtu l-istess tannieqa tal-paċi lil dan il-membru ġdid li issa jingħaqad fil-Presbiterju Djoċesan. Hekk il-Knisja f'Għawdex tifraħ li għandha saċerdot ġdid, il-saċerdoti Għawdxin jifirħu li għandhom ħuhom ieħor issa imxierek magħhom fil-saċerdozju ministerjali. U għalhekk propju huwa jagħtuh din it-tannieqa bħala sinjal ukoll li qegħdin jilqgħuh fosthom bħala wieħed minnhom bħala wieħed bħalhom.
żejt li jikkonsagra, żejt illi iqaddes, qiegħed ikanta il-kor waqt illi tkompli il-bewsa u t-tannieqa tas-saċerdoti wieħed fosthom diversi li kellhom sehem fil-formazzjoni ta' Dunfermline kif ukoll saċerdoti li ġew minn Malta mill-realtajiet pastorali li fihom ukoll ħadem kemm dam jagħti wkoll is-sem tiegħu fl-Arċidjoċesi ta' Malta, minn fejn ukoll għandna żewġ djakni llejla illi qed neħejju l-altar u kellhom sehem ukoll sabiħ fil-liturġija tal-lejla. Ma dawn is-saċerdoti ħafna wkoll illi ġejjin mid-diversi parroċċi f'Għawdex fejn Franklin matul il-formazzjoni tiegħu fis-seminarju kellu wkoll esperjenzi sbieħ. Il-Fontana, ix-Xewkija, il-parroċċa tax-Xara li wkoll il-parroċċa illi minna huma ż-żewġ ġenituri tiegħu, kif ukoll il-parroċċa ta' Sannat. U naturalment ma jistax jonqos il-parroċċa ta' Kerċem illi fija huwa twilet 25 sena ilu trabba u propju jgħix. U issa l-moment tal-offertorju nfakkar illi din il-quddisa qiegħda tiġi animata mill-kor dioċesan li qiegħed ikanta l-quddisa Pane di Vita Nuova ta' Marco Frisina. Ma bħalissa qed nisimgħu traduzzjoni sabiħa għal Malti ta' innu bit-Taljan Antica Eterna Danza. L-isqof il-lejla mhux biss inċensa l-altar il-mejda tas-sagrifiċċju, mhux biss jiġu inċensati n-nies u s-saċerdoti l-oħra, imma b'mod partikolari f'ġest sabiħ immens u sinifikattiv jinċensa lil dan is-saċerdot il-ġdid. Fil-Magħmudija diġà fih daħal jammar l-Ispirtu s-Santu u sar tempju tal-Ispirtu ta' Alla. Imma issa bid-dilka mqazza u bit-tqejjed tal-idejn huwa saċerdot ta' Kristu għal dejjem, saċerdot tal-Knisja, u allura fih b'mod aktar qawwi tagħmmar il-grazzja tal-Ispirtu Santu illi tingħata bis-sagrament tal-Ordni Sagri. Ejjew f'dawn il-momenti nitolbu anki permezz tat-talba sabiħa Ewkaristika għall-Knisja kollha għal aktar vokazzjonijiet u għal dan is-saċerdot ġdid fid-Djoċesi ta' Għawdex Dunfermline Mikallef. Nfakru li din hija xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fejn qed inwasslulkom l-ordinazzjoni presbiterali ta' dan is-saċerdot il-ġdid fid-Djoċesi ta' Għawdex immexxija mill-Isqof Anton Tewma bis-sem ukoll tal-Kardinal Mario Grech. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, intrid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artali mqazza u l-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li se nofrulek, is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq
nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn isaħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Missier ħanin, mitċokon tagħna li tolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sakrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem ħarisa aqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isqiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'daw kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom bijek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħejr għal ġejt tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan. U tal-qaddisin tiegħek kollha għal-mertu it-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek
Nofru ilek ukoll f'isem il-qaddej tiegħek li jogħġbok tresqu għall-ordni tal-Presbiterat. Fil-ħnina tiegħek ħarislu d-don li tajtu u għamel li blajnuna tiegħek jaqdi sewwa u bil-frott l-uffiċċju li inti għażiltu għalih. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata ħajl ħobs fl-idejn għad-disa u imbirka tiegħu, refajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, reġa' rat il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Birek fiċ-ċokontana li tolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru,
Marcellino, Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħnina u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għattina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-paċi lilkom ukoll eżiż telespettaturi u semmija, il-paċi ta' Kristu irxoxt, il-paċi li aħna għandna l-grazzja kbira li tasal għandna permezz tas-saċerdoti.
danu il-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi dnub tad-dinja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Fl-aħħar sena id-djaknu Franklin, kif kien għadu sa ftit tal-momenti ilu, kien jaqdi l-altar u l-mejda Ewkaristika. Bil-ġabra nersqu biex nirċievu it-qarbin. Issa huwa mhux biss jaqdi dan il-Ministeru imma jiċċelebra huwa stess l-Ewkaristija. Iġibilna hu stess fuq l-altar għal ġid spiritwali ta' kull wieħed u waħda minna il-ġisem u d-dem tal-mulej. Kemm hija grazzja kbira illi l-Knisja ikompli kollha saċerdoti li jistgħu jiċċelebraw l-Ewkaristija għal poplu ta' Alla. Huma jagħmlu dan in persona Kristi, ħalli kieku huwa Kristu nnifsu li kif għamel l-ewwel darba fl-aħħar ikla joffri l-ħobs u l-inbit lill-Missier, ibirek, jaqsam u jagħti biex isiru għalina il-ġisem u d-dem għal ħajja ta' dejjem. Għal benefiċċju ta' dawk li qed isegwuna li ma jistgħux jitqarbnu, nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Feġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Bħalissa is-saċerdot il-ġdid Dun Franklin qiegħed qarben lill-familjari tiegħu dam il-ġenituri Anthony, George u Micheline, kif ukoll it-tliet aħwa tiegħu bniet u l-bqija tal-familjari. Kif edna il-familja ta' Franklin hija minn ta' Kirchem, waħda mill-ġenituri tiegħu hija mill-parroċċa tax-Xara. Imma hawnhekk fil-Knisja lejla miġbura ħafna membri oħra tal-komunità Kerċmija, kif ukoll minn diversi parroċċi oħrajn fejn huwa ta' servizz tiegħu u kompla jikber fil-vokazzjoni tiegħu. Dan huwa mument għażiż u qaddis li aħna wkoll minn djarna nistgħu ngħixu fi spirtu ta' ġabra u ta' talb għal dan is-saċerdot il-ġdid. Inħallu jidwu fil-moħħ u fil-qalb tagħna il-kelmiet ta' San Pawl fit-tieni ittra tiegħu lill-Korintin meta jikkwota kważi dak illi sema lil Mulej Ġesu stess jgħidlu fil-qalb tiegħu. Inti fraġli imma biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Dun Franklin ried illi dawn il-kelmiet jażilhom bħala tema għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-ordinazzjoni tiegħu. Huma kelmiet ukoll li b'xi mod inebħu il-ġbija li huwa ikkummissjona u poġġa wkoll fuq is-santa tat-tifkira tal-ordinazzjoni tiegħu. Hija skultura moderna fit-terrakotta maħduma mill-artista Awxi mix-Xara Victor Aġus. Ġbija li turi lil Ġesu illi qiegħed isejjaħ lill-Apostlu Pietru illi iħalli warajh iġbiek u jagħmel hu l-ewwel pass sabiex jersaq lejn l-imgħallem. Is-sejħa toħroġ minn Ġesu imma titlob il-kooperazzjoni ta' kull wieħed u waħda minnha. U propju Dun Franklin stess xtaq illi f'din ix-xbija sabiħa u evokattiva Pietru jidher jagħmel pass lejn Ġesu ħalli kieku qiegħed jgħid liva tiegħu għas-sejħa tal-mulej sabiex minnhom il-qudiem huwa jsir sajjied tal-bnedmin.
Ninsabu fl-aħħar momenti ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla mill-Katedral tal-Assunta fiċ-ċittadella ta' Għawdex fejn l-Isqof Anton Tewma ftit tal-momenti ilu ordna bħala presbiteru bħala saċerdot li djaknu issa saċerdot Franklin Mikallef mill-parroċċa ta' Kerċem. Preżenti f'din il-Knisja Katedrali diversi saċerdoti u għad sabiħ ta' fidili membri tal-poplu ta' Alla. Jikkonċelebra wkoll mal-Isqof ta' Għawdex il-Kardinal l-Eminenza tiegħu Mario Grech illi kien Isqof ta' Għawdex qabel u li fi żmienu id-Djaknu Franklin, anzi issa Dun Franklin, is-saċerdot novel, kien beda l-formazzjoni fis-seminarju. U tajjeb ngħidu wkoll illi il-Kardinal Mario huwa mill-istess parroċċa illi minna ġej Dun Franklin, dik tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'ta' Kerċem. Il-Kor Dioċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni b'diversi innijiet sbieħ imma wkoll billi jesegwixxi l-qudiesa ta' Maestro Marco Frisina Pane di Vita Nuova. Assistejna għal dawk il-momenti tant sbieħ illi jiffurmaw flimkien l-ordinazzjoni, ir-rit tal-ordinazzjoni presbiterali. Ibda mis-sejħa tal-kandidat, l-hawnjien tiegħu id-dialogu bejn ir-rettur tas-seminarju u l-Isqof Dioċesan u mbagħad dritt wara l-omelija komplejna bil-mistoqsijiet, il-wediet li huwa għamel idejh fidejn l-Isqof, it-talba tal-litanija tal-qaddisin kantata b'mod tant sabiħ, imbagħad it-talba tal-ordinazzjoni u dritt wara dawk il-momenti sbieħ tad-dilka tal-idejn biż-żejt imqaddes, it-tlibbis tal-pjaneta, loti tal-kalċi u l-ostja, il-patena, bl-ostja fuqa, il-ħobs, u mbagħad il-tannija u l-bewsa tal-paċi. Nitolbu. Amen, mulej, li din il-vittma qaddisa li aħna offrejnielek u bijat qarbinna tqaddes is-saċerdoti u l-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jistħoqilhom jaqdu kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Permettu li qabel ma nispiċċaw nirringrazzja lill-formaturi tas-seminarju l-formators, ir-rettur, viċi-rettur, direttur spiritwali, prefett tal-istudji, il-formators l-oħra, il-bord tas-seminarju, is-sorijiet, dawk li jaħdmu fil-kċina, l-volontieri kollha li jaħdmu fl-accounts u f'partijiet oħra ta' din id-dar każiża li minna joħorġu s-saċerdoti. Permettu li nirringrazzja wkoll lill-familji tas-seminaristi li jgħinu mhux biss lil uliedhom imma qegħdin jgħinu huma benefatturi kbar tal-Knisja. Jalla, jiżdiedu dejjem iktar familji li uliedhom jaċċettaw jilqgħu id-don u r-rigal ta' Alla.
Il-mulej ma'kom. Baxxu raskom għal-barka ta' Alla. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja iħarsek dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdi il-Ministeru ta' Presbiteru. Amen. Jagħmlek għaddej u xogħol fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu u Ministru fidejl ta' rikonċiljazzjoni. U jagħmlek tas-sewraj li tagħti lill-fidili l-ħobs ħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. U lilkom il-koll li tinsabu ixburin hawn flimkien, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. ġmiel ta' innu lill-Onna Marija tawna il-poeta nazzjonali Duncan Sajla kif ukoll Maestro Giuseppe Caruana. Il-noti ħelwin ta' dan l-innu Marjan illi tant ħeġġa, tant imħabba inkantaw lill-Onna Marija f'dan ix-xahar ta' Mejju nitħaltu biex niltu hekk mal-applaws imqanqal illi b'mod spontanju tela minn fost il-ġema hawnhekk preżenti fil-Katedral ta' Għawdex hekk kif il-purċissjoni tal-aħħar tagħlaq din iċ-ċelebrazzjoni. Proċessjoni illi fija saċerdoti niżlu lura lejn is-sagristija l-erba' djakni, wieħed mid-djoċesi ta' Għawdex, Matthew Borx u tlieta mid-djoċesi ta' Malta, illi mxew dritt wara l-isqof u l-kardinal, imma iċ-ċabċipa naturalment kif xira kienet għas-saċerdot il-ġdid Dun Franklin Micallef, illi tiegħu wassalnilkom din ix-xandira partikolari ħafna tal-ordinazzjoni presbiterali. Partikolari għaliex fija fraħna flimkien
illi il-Knisja Fawdex għandha saċerdot ġdid. Propju meta din is-sena id-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tfakkar il-160 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Kantajna dan l-innu tal-aħħar lil Omna Marija propju fil-jum illi fih il-Knisja tagħmel il-festa ta' Marija Għajnuna tal-Insara, festa għażiża ħafna u antika fil-Knisja illi id-devozzjoni lejha reġa' anqala fl-aħħar seklu Don Bosco, il-qaddis kbir San Giovanni Bosco. Waqt li bħalissa naraw ukoll il-saċerdot il-ġdid li jieħu ritratta l-okkażjoni mal-isqof Anton illi ordnaħ u mal-kardinal Mario Grech, aħna bil-mod il-mod naslu biex nikkonkludu iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, jew aħjar ix-xandira taċ-ċelebrazzjoni tal-lejla illi għadha kemm ġiet konkluża. Ċelebrazzjoni li ġiet animata bil-kant mill-kor Djoċesan, ċelebrazzjoni li saret propju mhux biss fil-festa ta' Marija Għajnuna tal-Insara, imma wkoll meta qed nagħlqu l-ottava ta' Eid il-50. U għalhekk fl-isfond ikompli l-kant mhux biss illi smajna waqt il-qudiesa b'invokazzjoni lill-Ispiritu Santu, imma issa wkoll kant Marjan, kant lill-Omna Marija. Ippermettuli mill-ġdid niskuża ruħi fisimna l-koll illi din ix-xandira fil-bidu tagħha bdiet bi problemi tekniċi u għalhekk ħafna minnkom forsi stajtu segwuha permezz tat-televiżjoni jew ir-radju mill-ħin bewieħed ieħor tal-omelija il qudiem, imma nfakkarkom li jekk tixtiequ ssegwu x-xandira sħiħa mill-ġdid aktar tard il-lejla din tkun disponibbli fuq il-channel ta' YouTube tad-Djoċesi ta' Għawdex. Però nirringrazzja minn qalbi lil dawk li jingħaqdu magħna għal din ix-xandira, jiġifieri l-UTV, Shake Television, Radio Marija, diversi stazzjonijiet oħrajn tar-radju komunitarji f'Għawdex. Grazzi li kontu magħna, grazzi il-CVC Media li għamlu din ix-xandira possibbli. Mill-bqija jiena Francesco Pijottart ma tfadalli xejn li nirringrazzjakom minn qalbi li kontu magħna kif nagħmlu dejjem fit-tmiem din ix-xandira tal-ordinazzjoni. Nfakrukom ejjew nitolbu għal dan is-saċerdot il-ġdid, Dun Franklin, u nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex. Insemmilkom.